It-tlieta wara nofsinhar il-Prim Ministru Robert Abela xedt fil-kawża kostituzzjonali dwar immigranti li fl-eqqel tal-pandemija fl-2020 ġew salvati minn fuq il-baħar u nżammu abbord dajjes il-barra mill-Kosta Maltija. Il-kawża nfetħet minn 32 immigrant li qed jgħidu li d-deċiżjoni li jinżammu fuq l-ilma għal aktar minn xahar kisret id-drittijiet fundamentali tagħhom. E kif beda jagħti x-xhieda tiegħu, Dr. Abela spjega li s-salvataġġ kien fdat lill-awtoritajiet kompetenti filwaqt li hu kien informat b'dak li kienet iseħħ u enfasizza wkoll li din id-deċiżjoni kienet waħda kollettiva. Il-Prim Ministru fakkar ukoll l-isfond li fih ittieħdu dawn id-deċiżjonijiet u fakkar kif dan kien fl-eqqel tal-pandemija tal-COVID-19 fejn pajjiżna kellu emerġenza ta' saħħa pubblika, portijiet u ajruport magħluqin waqt li persuni la jistgħu jidħlu u joħorġu mill-pajjiż. F'dan il-kuntest Dr. Abela tenna li l-Gvern sab il-bilanċ bejn il-prinċipju li jsalva ħajjiet fil-waqt li jirrispetta l-obbligi relatati mal-emerġenza tas-saħħa pubblika. Madankollu rimarka kif il-persuni salvati dejjem inżammu komdi e kif dejjem nataw fost oħrajn ikel, provvista ta' mediċini u ħwejjeġ fost ħafna iktar. Hawn il-Prim Ministru sostna wkoll il-kundizzjonijiet f'dak iż-żmien partikolari ta' pandemija ma kinux perfetti għal ħadd lanqas għall poplu Malti Wawċi li wkoll kien suġġett għal restrizzjonijiet ebsin. Mistoqsi dwar soluzzjonijiet alternattivi, il-Prim Ministru rrimarka li ma kienx hemm e kif iċ-ċentri ta' detenzjoni f'pajjiżna kienu mimlijin u pajjiżna kienu wkoll qed jaffaċċja influss qawwi ta' immigranti b'aktar minn 650,000 persuna fuq il-kosta Libika jistennew biex jitilqu bid-dajjes. Quddiem l-imħallef Tony Abela, il-Prim Ministru ġie mistoqsi wkoll għaliex il-persuni nżammu l-bogħod mill-Gżejjer Maltin huwa spjega li dan sar għax ridet tiġi evitata sitwazzjoni fejn billi d-dajsa tkun qrib l-art il-persuni salvati jaqbżu l-baħar biex jieħdu pajjiżna blawm. Sostna li hemmhekk il-periklu li jitilfu ħajjithom kien ikun ikbar. Mal-medja l-Prim Ministru sostna wkoll kif fl-isfond ta' dawn l-iżviluppi kollha pajjiżna semma leħnu mal-Kummissjoni Ewropea. Dakinhar kienet għaddiet ħidma wkoll b'saħħitha mal-Kummissjoni Ewropea fejn femnija kemm ma jistax ikun illi l-obbligu jew l-prinċipju ta' solidarjetà ma japplikax, ma jistax ikun illi meta qed nitkellmu dwar territorju formanti parti mill-Unjoni Ewropea ikun pajjiż xkejken bħal Malta jew Lampedusa li jerfgħu il-piż kollu tal-immigrazzjoni ġejja min-naħa tal-Afrika ta' fuq. Intant fl-istess seduta xed ukoll il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u spjega kif apparti li nataw is-servizzi kollha neċessarji lil persuni salvati fuq id-dajjes, kull min kien vulnerabbli, inkluż nisa u tfal, ġew trasferiti mill-ewwel fuq l-art. B'referenza d-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru li d-deċiżjoni li l-persuni jiġu salvati u jinżammu fuq id-dajjes kienet deċiżjoni kollettiva, il-Ministru Byron Camilleri spjega li din tfisser li tkun deċiżjoni tal-Gvern kollu. Il-Ministru Camilleri spjega wkoll li waqt li l-persuni kienu abbord id-dajjes, il-Gvern Malti ħadem qatih biex l-istess persuni jiġu rilokati legalment f'pajjiżi oħrajn Ewropej.